Kważi sentejn wara li l-proġett tat-tablets fl-iskejjel ma baqax biss proġett pilota iżda nfirex fl-iskejjel kollha, inkluż dawk tal-Knisja u Indipendenti, id-Direttura l-Litterizmu Diġitali Emanuel Zammit saħaq li bdejna naraw xi riżultati li għalkemm huma żgħar qed juru żvilupp tat-tagħlim li jsir fil-klassi u lil hinn minnha. Is-Sur Zammit saħaq li għadna l-bogħod biex niżnu sew x'effett qed iħalli t-tablet fl-edukazzjoni. Iżda fost l-oħrajn it-tablet irnexxielu jqajjem ċertu namra mal-qari. Diġà rajna ċertu żvilupp fil-qari, pereżempju kellna app fejn poġġejna xi ftit kotba tal-qari li huma interattivi bil-Malti kienu fost l-aktar kotba illi jinqraw fost l-aktar apps li jintużaw mit-tfal. Kif ninsabu jiem il-bogħod mill-bidu ta' sena skolastika oħra mal-4,800 student ieħor ta' raba' sena primarja se jingħataw it-tablet li dwaru jintqal ħafna li dan huwa għodda li jista' jintuża kullimkien b'mod bilanċjat. Fil-fatt u jispjegalna kemm din l-għodda tintuża l-skopijiet edukattivi u mhux għall-logħob, is-Sur Zammit qal li dan il-proġett tat-tablets huwa investiment ta' 14 miljun euro. Bla dubju kull teknoloġija tiżviluppa u allura staqsejnieh jekk it-tablet li bdew bih l-istudenti żviluppa x'anki fit-tip ta' applikazzjonijiet illi nsibu fuqu. Is-Sur Zammit kien pront weġibna li saru żviluppi kbar fl-applikazzjoni li nsibu fit-tablet għal-lezzjoni tal-Ingliż iżda mhux biss. Għal-Malti għamilna l-istess ħaġa, però d-differenza hija li fal-Malti ma stajniex nixtru xi ħaġa li kienet lesta imma kellha issir mill-bidu basikament. Dana huwa proġett li qalbi ħafna għaliex il-Malti hija xi ħaġa li nħobb ħafna u se jkun ukoll l-istess ħaġa, kotba illivellati għal-Malti. Bħalma kellna tal-Ingliż issa se jkollna tal-Malti wkoll. Fil-waqt li saħaq li l-istudenti huma mitluba li ta' kuljum jieħdu magħhom it-tablet, tkellem dwar it-taħriġ kontinwu li jingħata lill-għalliema li qed jaddattaw it-tagħlim tagħhom bl-użu ta' din it-teknoloġija. Is-Sur Zammit qal li apparti l-kważi 5,000 tablet li se jitqasmu lill-istudenti ta' raba' sena kif jirfsu l-għadba tal-iskola, matul is-sajf tqasmu mal-500 tablet għall-għalliema li issa għandhom ukoll għajnuna biex iħejju lezzjonijiet mill-aktar interattivi. Aħna nagħtu l-għajnuna lill-għalliema mhux biss bil-training illi nkunu tajna imma anki permezz ta' materjal illi ikunu jistgħu jużaw fil-klassi, pereżempju dan it-tip ta' materjal hawnhekk għandna lezzjoni bażikament għal kuljum permezz tat-tablet.